Edi Fenek Adami, ex-kap tal-Partit Nazzjonalista, President Emeritu u ex-Prim Ministru ta' Malta, rebaħ il-premju Caritas in Veritate, Karità fil-Verità, f'serata li saret f'Washington fl-Istati Uniti. Sfortunatament, minħabba raġunijiet ta' saħħa, huwa ma setax jattendi għal din is-serata u għalhekk attenda f'ismu ibnu Beppe Fenek Adami. Edi Fenek Adami illum għandu 85 sena. Net News għal-kummenti ta' Beppe Fenek Adami fej għalinna wkoll dwar il-prestiġju ta' dan l-unur u x'definizzjoni iħaddan. L-għada internazzjonali irrikonoxxiet il-ħidma li għamel u li ma ħidma huwa dejjem baqa' fidil lejn it-twemmin kattoliku tiegħu, il-valuri l-sara tiegħu. Naħseb dan huwa l-messaġġ li meta tkun fil-politika iva tista' tkun politiku effettiv, tista' tkun politiku tajjeb, tista' tkun politiku jġib bidliet kbar mingħajr ma twarrab il-valuri li jsawru u li jsawru lill-pajjiżna. Naħseb dak kien ir-rikonoxximent. Beppe Fenek Adami għallinna wkoll dwar x'jiddistingwi lil Edi Fenek Adami minn politiċi oħra. Id-diskors qasir li għamilt provajt ngħid kif iva minkejja tul il-vjaġġ politiku tiegħu dejjem kien ċert li jibqa' joss il-valuri li sawru. U naħseb dak huwa li karatterizzaw forsi il-ħidma tal-papa tiegħi fil-politika u forsi dik li tiddistingwih ukoll allura minn politiċi oħra. Waqt li jaċċetta l-unur fisem missieru, Beppe Fenek Adami spjega kif missieru ossi l-valuri tal-verità u tal-ġustizzja u li dejjem emmen li s-sewwa jerbaħ żgur. Missier Malta Ewropea ġie deskritt bħala l-persuna li dejjem baqa' lejali f'ħidmietu lejn in-nazzjon Malti. Beppe Fenek Adami qal li missieru dejjem emmen li l-ħajja tibda mill-konċepiment tat-tarbija u emmen ukoll fil-ġid komuni. U qal li prattika dawn il-prinċipji mill-bidunet b'missieru li ħaddan l-iżviluppi li saru fid-dinja għat-tfittxija tas-solidarjetà u l-libertà li huma wara kollox valuri kattoliċi. Stqar li missieru fittex li dejjem juża id-dialogu bħala għodda politika u għamel ħiltu biex iwarrab il-konfrontazzjoni. Edi Fenek Adami il-politiku li fittex dejjem ir-inkonċiljazzjoni f'mumenti diffiċli u anki ta' firda f'pajjiżna blan li l-poplu jibqa' maqut u jimxi il-qudiem.